Il-Partit Nazzjonalista ġġielet għan-nom tal-poplu Malti u Awċi sabiex jinġibu l-isptarijiet lura u issa ser ikompli jiġġielet sabiex jinġibu flusna lura. Sostna dan xedew Ministra s-Saħħa Adrian Delija meta it-tnejn filgħaxija kien mistieden fuq il-programm Ekstra flimkien mal-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela fejn fost l-oħrajn ġiet diskussa l-kawża li l-Partit Nazzjonalista rebaħ il-ġimgħa li għaddiet. Adrian Delija insista li kieku ma kienx il-Partit Nazzjonalista, il-poplu għadu qed iħallas lil barranin frodisti li f'kollużjoni mal-Gvern Laborista m'għamlu assolutament xejn. Tant il-Ministru Joe Etienne Bela stqarru stess li fil-każ tal-isptar Tawdex ma sar totalment xejn u spjega kif għadhom għaddejjin bl-ewwel fażijiet għal sptar ġdid Fawdex bil-Ministru jispiċċa jisħaq li l-isptar fadallu minn tal-inqas 7 snin oħra sabiex ikun jista' jiffunzjona. Fi żmien 7 snin l-isptar miftuħ għall pazjenti se jkun ġifieri. Aħna dik il-viżjoni tagħna jekk ħaniġi hawn u ngħid li ħaniftħu l-isptar is-sena d-dieħla qed nikdeb. U anke s-sena ta' wara. Jiena ġejta. Fejn ġejja l-mistoqsija, kieku 5 snin ilu. Però kert. L-affarijiet imxew sew. Jien ikollna sptar jiffunzjona llum. Jien ma nimxiex billi ħares lura. Min-naħa tiegħu Adrian Delija saħaq l-isptar jieħu żmien tiegħu, però fl-istess ħin li kieku ma ġejniex frodati u x-xogħol beda meta kien pjanat, illum l-isptar kważi lest. U sostna wkoll li hija inaċċettabbli li nies Maltin li kienu f'kollużjoni ma' Vitals u Steward s'issa għadhom ma ttieħdu l-ebda passi fil-konfront tagħhom sabiex iħallsu dak li serqu minn flus il-poplu. Jien kont l-ewwel wieħed li għedt il-Gvern ejja miegħi, ejja nagħmluha flimkien, ejja fuq in-naħa tagħna kontra l-barranin. Iġifier ċertament li mmussa nkun jien out of all people li nippreġudika dak il-proċess. Imma il-mistoqsija di, u kemm hu dak l-ammont? U kemm hu? Il-parti fejn hemm il-kollużjoni tal-Maltin, tal-politiċi. Ta' m'hemmx proċess ma niġu niffittxuhom. Ma ttieħdux passi? Question. Għalfejn? Adrian Delija kompla jistaqsi għaliex il-Gvern mhux jaċċerta kif u mingħand min ser jieħu flusna lura mill-Ministru jisħaq li mhux qiegħed f'pożizzjoni li jirrispondi. Irridu morru għal xi ħaġa biex jirkupra l-flejjes minant l-esponenti tal-Gvern li kienu voluti fil-każ Vitals. Sissa ma jidirx. Mistoqsija frivolax bħalissa. Għaddejjien. L-arbitraġġ kontra Stewart. Għatti kawżi. Matthew Polidano, Net News.